Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva, il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla ser nagħtu ħarsa lejn il-programmi li ser noħorġu bejn il-lejla il-ġimgħa 6 ta' Ottubru u nhar il-ħamis 12 ta' Ottubru li ġej. Għada, is-Sibt u l-Ħadd l-azzjoni ser tkun f'idejn l-editur tal-paġna tagħna Antonello Abela. Is-Sibt fil-5:15 u ser jiddiskuti Inter kontra Bologna. Ftit minuti wara tmiem il-logħba li ser tintlagħab ġewwa San Siro. Il-Ħadd filgħaxija mbagħad id-diskussjoni ddur fuq il-Grand Prix tal-Qatar tal-Formula 1 bil-programm ta' reazzjoni jibda ftit mumenti wara tmiem it-tiġrija. It-tnejn fit-8:30 jirritorna l-programm Mix-Zone fejn matulu ser nitkellmu fuq 3 konfronti li kellna mis-Serje A li involvu l-YouTubers tagħna. Dawn huma Cagliari kontra Roma ma' Karl Parnis, id-derbi delle Mole bejn Juventus u Torino flimkien ma' Mark Xkembri u Genoa kontra Milan ma' Joseph Magri. It-tlieta fl-istess ħin imbagħad jidħlu fl-azzjoni l-YouTubers tal-Premier League fi programm ieħor mis-sensiela Mix-Zone li ser janalizza tmiem il-ġimgħa importanti li ser ikollna ġewwa l-Ingilterra. Jiftaħ is-siparju Jean Fenech li ser ikellimna fuq il-konfront bejn Manchester United u Brentford. Ikompli Kopajt Chris li ser jiddiskuti l-logħba delikata li Liverpool FC ser jilagħbu għand Brighton and Hove Albion u jalaq Karl Xkembri bir-reazzjoni tiegħu għall-logħba tal-ġimgħa Arsenal kontra Manchester City. Il-ħamis fit-8:30 jirritwarna l-programm Botta u Risposta. Matul dan il-programm l-editur Antonello Abela flimkien ma' Andrew Zarb u l-mistiedna tagħhom ser jagħtu ħarsa lejn l-aħħar ftit liegħla li kellna mix-xena tal-Formula 1. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.